Rapport maħruġ mill-Eurostat juri li l-persuni li għandhom impjieg part-time mhux volontarju f'Malta huwa fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea. Impjieg part-time mhux volontarju ifisser impjieg fejn il-persuna qiegħda tagħmel xogħol part-time minħabba nuqqas ta' opportunità ta' wieħed full-time. Persuna tidħol għal dan ix-xorta ta' impjieg jekk ma tkunx tista' ssib xogħol iktar permanenti full-time. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li Malta hija fost il-5 l-inqas pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għandhom din it-tip ta' sitwazzjoni, bir-rata tkun inqas minn 10%. Il-ġirien Mediterranji ta' Malta, jiġifieri il-Greċja, Ċipru, l-Italja u Spanja, għandhom l-aktar rata ta' persuni b'impjieg part-time mhux volontarju li huma ferm akbar mill-medja fl-Unjoni Ewropea li hija ta' 26%. Dan ir-rapport jikkomplementa l-fatt li Malta għandha wkoll it-tieni l-anqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. F'Mejju illi għadda r-rata ta' persuni qiegħda f'Malta kienet ta' 3%, l-anqas rata qatt osservata fl-istorja ta' pajjiżna.